Fisem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena Father Joe Saliba, Karmelitan, bħalissa nagħmel Ministeru ta' Perjod Provinċjali. Nuħsib naqqat flimkien l-aħwa Karmelitani f'Malta. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' Santa Faustina. Santa Faustina li fl-2020 ġiet kanonizzata mill-Papa San Giovanni Paolo II u fl-2020 ġiet imdaħla fil-kalendarju regolari mill-Papa Franġisku. Hija l-Apostlu tal-Ħniena Divina. Kienet ħajja sempliċi li kellha imma mbagħad u kienet xtaqet ħafna sa mindu kienet żgħira biex issir soru u fl-aħħar wara ħafna insistenza mill-mulej kien kollha ħafna diskursati ma' Ġesu daħlet u ġiet aċċettata biex tidħol soru ta' 19-il sena. U minn hemm kellha ħafna diskursati ma' Ġesu u waslet talaba biex twassal dan il-messaġġ. Alla għani fil-ħniena. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija, jekk narfu ħtijietna, nitolbu maħfra l-mulej u napprezzaw dan ir-rigal li tagħna tal-maħfra u tal-ħniena kbira tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem l-amin u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna jien Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Isma'na u Alla Salvatur tagħna biex aħna u nġeddu bil-feraħ it-tifkira tal-Verġni Santa Faustina Kowalska nitalmu minna nħobbuk qalbna kollha bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostol il-Galatin. Ħuti. Wara 14-il sena mill-ewwel żjara tiegħi, irġajt tlaj Ġerusalem flimkien ma' Barnaba u ħadd miegħi lil Titu wkoll. Tlajt hemmhekk wara li kelli rivelazzjoni u jiena qed qudiemhom lil mexxejja u l-għenin waħedhom u wrejthom l-Evanġelju li qed inxandar fost il-ġinus biex ma nkunx ġrejt jew qiegħed niġri għal xejn. Anzi, għal kontrarju, meta raw li lilek infdat ix-xandir tal-Evanġelju fost il-ġentili bħalma kien lil Pietru fost il-Lut. Għax dak li ħadem Pietru u għamlu apostlu għal fost il-Lut, ħadem ukoll bija għal fost il-ġentili. Meta għarfu l-grazzja li kienet mogħtija lili, Ġakbu, Kefa u Ġwanni li kienu meqjusin bħala l-kolonni, taw lili u l-Barnaba li t-leminija tagħhom f'sinjal tal-għaqda ta' bejnietna biex aħna naħdmu fost il-ġentili u huma fost il-Lut. Talbuna biss li min-naħa tagħna nibqgħu niftakru fil-fqar, ħaġa li fittixna bilha minn qalbi. Meta Kefa ġie Antjokja, jiena waqqaftlu f'wiċċu għaliex kellu tort. Għax qabel ma waslu xi wħud minn għand Ġakbu u kien qiegħed jiekol mal-ġentili. Iżda mbagħad lil dawn beda jaħrabhom u jitwarrab minnhom. Meta waslu dawk, għaliex beża mill-Lut ċirkonċiżi. Il-Lut l-oħra bdew jimxu bl-ġuħ bħalu u saħansitra Barnaba ħalla ruħu jitħajjar minnhom fil-wiri ta' ħaġa boħra. Imma meta rajt li ma kinux biex jasewwa skont il-verità tal-Evanġelju, jiena qed lil Kefa quddiem kulħadd. Jekk inti li inti ludi
qed iġġib ruħek bħal ġentili u mhux taludi li int. Kif qiegħed iġġiel il-ġentili iġibu ruhom talud. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej kollu tiba u fedeltà. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Ħenna lija Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jinnerfa' ruħi. Flimkien il-mulej kollu tiba u fedeltà. Għax int Sidi twajjab u taħfer. Kollok tiba l-kull min isejjaħlek. Għattu idem mulej għat-talba tiegħi. Isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Flimkien il-mulej kollu tiba u fedeltà. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek Sidi. Għax kbir int u mejjel tal-għaġeb tagħmel, int waħdek Alla. Flimkien il-mulej kollu tiba u fedeltà. Intom irċevejtu l-Ispirtu li jagħmel minkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb, wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U għalilhom: Meta titolbu għejdu Missier, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Għatina kuljum u aħfrinna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru il-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kelma sabiħa li għandna llum permezz ta' din is-silta jolqotni ħafna il-fatt li l-apostli li kienu nies li kienu malma kellhom tagħlim, kienu jafu jitolbu, però fl-istess kien ħassew il-bżonn li jitolbu il-Ġesu jallimhom jitolbu. U hija riflessjoni li ħassejt. It-talb huwa mixja. It-talb huwa mixja. Mixja li ma tiqafx. Mixja li l-bniedem li jemmen irid jagħmel biex ikompli jikber fil-fidi tiegħu. Santa Teresa ta' Ġesu, qaddisa Karmelitana, tgħid it-talb huwa taħdita ma' Alla. Aħna narfu u napprezzaw kontinwament l-imħabba tal-Alla meta kontinwament nibqgħu nitkellmu miegħu, nibqgħu nitħattu miegħu fuq dak li aħna, fuq l-esperjenza tagħna, fuq il-ħajja tagħna, fuq dak li iferraħna, fuq dak li qed jinkwetana fil-ħajja tagħna, però fl-istess ħin ukoll irridu narfu li l-ewwel ma nibdew mhux nitolbu xi ħaġa imma nirringrazzjaw il-mulej tiegħu ta' dak kollu li tagħna. Ġesu beda t-talba tiegħu jitqaddes ismek.
Hekk nitolbu ħafna l-mulej biex fil-ħajja tagħna narfu u napprezzaw ħafna dak kollu li hu tagħna, dak kollu li permezz tiegħu. Aħna narfu li hu qaddis u li l-qdusija tiegħu tkompli timlina bil-ferħ u bit-tama tiegħu. Hekk itolbu ħafna l-mulej biex fl-istess kien it-talb ikun regolari, mhux noqgħod ninkwieta meta dejjem tajjeb li jkolli l-ħin apposta, imma il-ħajja tagħna hija kollha talb. Ngħid grazzi kontinwament meta ġi xi ħaġa tajba, meta għamilt esperjenza tajba. Ngħid grazzi wkoll meta jkolli esperjenza ta' iltqajt ma' xi ħadd u rajt, għaraft, fraħt għaliex kelli din l-esperjenza sabiħa miegħu. U anki meta għaddej minn diffikultà, dik it-talba tgħinni u taqqadni u timlini bit-tama. Nitolbu ħafna il-mulej jgħinna biex it-talb ikun il-ħajja tagħna, il-ħbiberija tagħna kontinwa ma' Ġesu. Nġabru fl-imkien biex nresqu issa it-talbiet tagħna lill-mulej. Missier Twajjeb nixtieq nagħmellek talba speċjali għal dusija tiegħu il-Papa biex fl-imkien mal-isfijiet u mas-saċerdoti u mal-kumplament tal-poplu Talla inkomplu inwasslu il-messaġġ ta' ferħ u ta' tama kullimkien mad-dinja kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxija kollha tad-dinja biex jarfu u japprezzaw l-importanza kbira tal-ġustizzja u tal-paċi u biex jirabbu u jmexxu il-popli tagħhom f'din il-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-familji kollha tagħna biex jarfu u japprezzaw dejjem ir-rigal sabiħ tal-fidi u jgħinu lill-uljiedhom jikbru f'din il-fidi nisranija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Sejjaħ mulej żgħażagħ u anki mhumiex żgħażagħ li lesti jilqgħu s-sejħa tiegħek u b'ġenerożità jwieġbu għas-sejħa biex ikunu saċerdoti u reliġjużi fid-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Il-qamulej it-talbiet li aħna ressaqna qudiemek, nitolbuk tilqgħu wkoll it-talbiet li ta' dawk li talbuna biex nitolbu għalihom u dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħilu glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna u nxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Verġni Santa Faustina bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma hi oġbitek għall-merti tagħha. Hekk ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missir qaddin sala ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġġi tas-salvazzjoni tagħna dejjem kull imkien raddulek ħajr. Għax fil-qaddisin ikkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-salta tas-smewit jixra nfaħru lilek għall-providenza tiegħek tal-għaġeb għax bjenti terġa' sejjaħ il-bniedem għall-qdussija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla edha. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dik laħal kalċi raġaratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nabru l-mewt tiegħek mulej, Għandru bil-feħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Dakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles of Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Dakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, dakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna li l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom mal-La Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom. Infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina. L-għadda ħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jtolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja tina l-paċi. Dan l-ħaruf Talla, dan dak li jneħħi d-nubit tad-dinja ħen jindawk imma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqrix tidħol taħt is-saqaf tiegħi.
iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tajtna qawwa ġdida, dan is-sagrament imqaddes tiegħek għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Faustina inġorru dejjem ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu li nlaqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Fisem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smattal tana, ħilesejn u għafmana, glorja l-Missil Libenu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik smattal tana, ġesu li twilet għalina, urti kun bnidem bħanna. O ġesu tijaj, għafrinna d-nubitna. Eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l kolla, u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħinna tijak. L-ewwel misterju minn tal-glorja. Meta sidna Ġesu Kristu għam minn bejn l-wied. Missina inti fis-mewit jitqadas ismek tiġi saltnatek u li tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobsta ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-menu għatjarina d-daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin saw fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja l-Missil Libenu l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tan Ġesu tweret għalina tkun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, għalisna minnar tal-infern u ġeneru kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Tini misterju tal-glorja ta' Sjuntan Ġesu Kristu tal-assema. Missirna l-inti fis-mewiti tqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dubietna bħalma nafru minu ħati għalina la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mni għal-mulejnijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja l-Missil Libenu l-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana, Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, għal-isna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. It-tielet misterju minn tal-glorja, Tesjun ta' Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-apostli skont il-wedit tiegħu. Missirna li t-rismawit jitqaddet ismek, tiġi saltnatek u li tritint kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-minu ħatjalina d-daħanix fit-tġrib, isteħlisna mid-deni għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamlija l-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Gloria l-missi l-liben u l-Ispiritu Santu. Kim il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammin. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana, Ġesu l-tbilet għalina, u tikun bnidem bħanna. Oġus tijaj aħfrinna d-nubietna, eħlisna minnar tal-infern, u l-ġenera l-ruħ kolla, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tijak. Fil-raba misterju minn tal-glorja, ta' sidna Marija ġidimtella s-sema bil-ruħu bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-semek da fl-art. Obsta ta' kull-jum għatina l-lum għafrinna d-dobitna bħalma nafru l-minu ħatjarina d-daħanix fit-tġrib isteħlista mid-deni għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Slima rik, Marija, bil-grazzja għamni għal-mulejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija, malla tlopalina mitinbin issa u fissija tal-mewtana għammin. Gloria l-missi l-liben u l-Ispiritu Santu. Kim il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammin. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana Ġesu l-tbilet għalina u tikun bnidem bħanna. Oġus li għaj aħfrinna d-nubietna. Eħlisna minnar tal-infern u ġenna l-ebuħ kolla, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak.
Fil-ħames u l-aħħar misterium tal-Glorja tisna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità. Missina inti ismejti tqaddes ismek, tiġi saltnatek u li tritin kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għaffina d-dubitna bħalma nafrur minnu ħatjarina d-daħanix fit tiġrib isteħlisna mid-deni għammin. Slima rik Marija bi grazzja mli għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil grazzja mli għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitinbisa u fissija tal-mewtan għammin. Gloria al-Missi Libanu l-Spiritu Santu. F'kim il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammin. Salve Regina, Slimarik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa, tamatana, Slimarik, li rekkinajtu għaxaħna trufnati u li teva. Ilek it-nidu aħna li nolf f'dan il-wit ta' dmur. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frottimbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Mis-sina inti ismejti tqaddes ismek tiġi saltnatek u li tritint kif issemek da fl-ard. Obsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dobitna palma nafru l-minuħati għalina la taħannix fit-tiġrib izdaħlisna mid-deni għammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija u mallat l-palina bitimbi issa u fissija tal-mewtan għammen. Gloria al-Missi Libanu l-Spiritu Santu. Kif kem il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għal-riħ tal-purkatorja tijom mulej il-mistriħ ta' dejjem Id-data dejjem jiddifuqom. jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qat tal-btana. Missir eternalla. Henna lina. Ibben alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu għaddis alla. Henna lina. Trinita għaddis alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Ommalla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om mittama. Itlopa lina. Om liżjed safja. Itlopa lina. Om liżjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tistħoq li mħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa lina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok aqal. Itlopa lina. Xebba tistħoq kull ima. Itlopa lina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopa lina. Mera tal-qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Ndar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midin bin. Itlopa lina. Faraġġ tal-imniktin. Itlopa lina.
farax tal-migranti, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tala li tneħħi dnubit tad-dinja, Aħfirna nitolbuk mulej. ħaruf tala li tneħħi dnubit tad-dinja, Smana nitolbuk mulej. ħaruf tala li tneħħi dnubit tad-dinja, Henna lina. itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistoqilna dak li wetna Kristu. għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejaq tissa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa irażnu. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp, Slimarik ħarris tal-Feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deli. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Faustina Kowalska, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.